Il-maltemp qawwi li ħakam lil Malta din il-ġimgħa ħalla wara ħsarat estensivi f'diversi lokalitajiet il waslu lil 36 kunsill lokali biex jersqu l-qudiem u jitolbu l-għajnuna lid-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi fil-lokalitajiet rispettivi tagħhom. F'intervista fuq il-programm VOA fuq Radio Malta, id-Direttur Ġenerali tax-Xogħlijiet Pubbliċi, il-Perit Nadja Gatkurmi, spjegat kif id-Dipartiment ilu jintervjeni kontinwament minn mindu beda l-maltemp. Sal-ġimgħa kienu diġà daħlu qatt konsiderevoli ta' talbiet tal-għajnuna minn kunsilli lokali madwar il-pajjiż li qed jirrapportaw ħsarat fit-toroq, ħitan f'periklu li jaqgħu u strutturi li sfaw affettwati mill-mewġ u r-riħ qawwi fost oħrajn. Informata li sal-bieraħ wara l-ofsinhar fis-sija ta' l-ofsinhar kienu ġa daħlu 36 talba mill-kunsilli lokali dirett biex nassistu daw qegħdin narawhom illum stess u anke nhar it-tnejn biex inkomplu għaddejjin naraw fejn hemm bżonn sa fejn nistgħu bit-timijiet tagħna kif tippermetti r-riżors uman nassistu. Fost aktar mill-quta Arlapsi fejn il-baħar eret parti sostanzjali mill-bajja. It-timijiet tax-xogħlijiet pubbliċi kienu fuq il-post bħala spalla l-entitajiet oħra flimkien ma' uffiċjali tal-Gvern u l-Kunsill Lokali biex jifhmu l-firxa tal-ħsara u l-interventi meħtieġa. Filwaqt li l-ewwel priorità tibqa' s-sigurtà, f'Arlapsi se jsir studju dettaljat biex jiġi analizzat l-impatt reali tal-maltemp fuq il-kosta u biex jitfassal pjan fit-tul. Diġà qed inħejju pjan biex isir studju minn fuq l-art u studju wkoll minn fuq il-baħar, jiġri kemm permezz ta' drones biex nifhmu min-naħa tal-baħar il-kosta, kif ġie mikul, kif il-blat ittiekel, kif partijiet mill-materjal li tgot washed away bil-maltemp u nagħmlu pjan holistiku, jiġri dak huwa il-long term process. Żoni oħra li sfaw affettwati jinkludu Birżebbuġa, Witilajn, Taslima u Xajra. Il-Perit spjegat li l-interventi immedjati kienu fukati fuq it-tneħħija tal-periklu, inkluż debri u railings imkisrin, kif ukoll assistenza biex jitneħħew dajjes mill-baħar u jittieħdu f'postijiet siguri. Din il-ħidma ssuktat anki s-sibt filgħodu. F'ċertu każijiet id-Dipartiment kellu jintervjeni wkoll fi proprjetajiet privati minħabba riskju għall-pubbliku. Soltu ma nitlux fi proprjetajiet privati, imma fej il-pulizija jelertjawna il-periti tagħna li jkunu fuq roster ġifieri on call. Pereżempju hawn dil-gallerija kellna xi 3 każijiet ta' Sliema, kellna Xajra, kellna ammont sostanzjali minnhom li nqabdu perit mur jagħmel inspection dak il-ħin stess u jekk naraw li hemm periklu avolja hija proprjetà privata imma sakemm issib minnu s-sit u dal-affarijiet rajna li nintervjenu biex il-periklu jitneħħa. Id-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi temet tgħid li x-xogħol se jkompli fil-jiem li ġejjin b'koordinazzjoni mal-kunsilli lokali u entitajiet oħrajn biex il-ħsarat jiġu indirizzati b'mod responsabbli u l-ispazji pubbliċi jerġgħu jkunu siguri għall-pubbliku.